Il-kiosk propost fil-pjazza tal-Mosta mhuwiex se jsir. Jirriżulta li d-Dipartiment tal-Artijiet ma tax l-approvazzjoni għall-applikazzjoni fil-pjazza tal-Mosta biex fuq il-pavimentar biswit it-suntir tal-Knisja isir il-kiosk, illi xejn ma tlaqa tajjeb mill-Mostin. Jirriżulta li d-Dipartiment informa lil periti tal-applikant li mhux se jkun hemm l-approvazzjoni għal dan il-kiosk u għalhekk ma kellux jibqa' dej bl-applikazzjoni mal-awtorità tal-ippjanar. Dan anke biex ma jibqax idaħħal il-klijent tiegħu fi spejjeż għal xejn. Ir-rapportat dwar din litra l-Malta Today l-għada li Project Malta ħarġet sejħa għal proposti biex fiċ-ċentru tal-Mosta jsiru spazji ta' parkeġġ ġodda u jiżdiedu iż-żoni pedonali. Xi ħaġa li b'differenza kien hemm reazzjoni pożittiva għaliha. Differenti ferm reazzjoni għal dan il-kiosk bla pjan, bis-sovrantendenza tal-wirt kulturali tajt l-awtorità tal-ippjanar li l-kiosk propost kien ikollu impatt viżwali negattiv fuq il-Knisja ikonika ta' Rotunda. L-Awtorità tat-Turiżmu qalet li l-liċenzji għal kiosk ġodda fuq art tal-Gvern mhumiex ikunu konsidrati sakemm mhux parti minn proġetti ikbar li gawdu minnhom ir-residenti.